Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li tuża l-kejl uffiċjali tal-Unjoni Ewropea innotat kif is-sena l-oħra mqabbla ma ta' qabilha ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqset bi kważi perċentwal minn 20.8% għal 17.9%. L-akbar titjib kien osservat fost dawk ta' età ta' akbar minn 65 sena fejn ir-rata waqt pandemija naqset bi 2.2%. Anke fost it-tfal kien hemm tnaqqis sinifikanti fir-riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali bir-rata tonqos b'1.3% fl-2020. Dan it-titjib seħħ anke jekk din is-sena l-parametri tal-kejl użat mill-Unjoni Ewropea twessaw aktar biex jiddaħħlu elementi soċjali li qabel ma kinux ikunu ikkonsidrati. Fil-fatt li kieku wieħed jara l-kejl li kien jintuża sena ilu, it-tnaqqis fir-rata ta' dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali kien ikun ta' iktar minn perċentwal minn 20.1% fl-2017 għal 17% fl-2020. Fl-2013 ir-rata ta' dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali kienet ta' 24.6% li fisser li f'7 snin ir-rata naqset bi kważi kwart milli kienet qabel il-bidla fil-gvern. B'kontrast fis-7 snin ta' qabel l-2013 kien hemm żieda minn 17.5% għal 24.6% fi kliem ieħor kienet żdiedet b'aktar minn kwart taħt il-gvern preċedenti. It-titjib fir-rata ta' riskju ta' faqar seħ f'kuntest fejn il-qlieħ disponibbli tal-familji kompla jola b'mod qawwi. Fil-fatt idħul disponibbli medju ta' familja żdied minn 28,505 euro għal 31,266 euro jew bi kważi 2,800 euro. Dan ifisser żieda ta' 10% fuq is-sena ta' qabel. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li dan it-tnaqqis fir-rata tal-faqar juri b'mod ċar li l-politika soċjali tal-Gvern qed taħdem u għannota n-nefqa soċjali tal-Gvern ta' biljun euro waqt pandemija, iż-żieda fil-pensjonijiet u miżuri soċjali li tħabbru fil-budget għas-sena d-dieħla. 2 minn kull 3 persuni li kienu dik li hija deprivazzjoni materjali severa illum ħarġu. Kien ħarsu dak li huma riskju ta' faqar qed naraw li minn kull 5 li kien hemm illum 3 jinsabu barra. Tnaqqis konsiderevoli, ovvjament fadal ħafna x'nagħmlu ma jidher ir-riżultati huma tajbin ħafna anke meta wieħed iqis iċ-ċirkostanzi fid-dinja kollha.